Mit-tnejn li ġej l-istazzjon Net FM se jagħti bidu għall-iskeda tal-ħarifa. Bit-tnejn sal-ġimgħa fis-6:30 ta' filgħodu Sergio Carbonaro u Mirrejl Bonello ser iwassulkom il-breakfast show bl-isem ta' Net Rush Hour. Imbagħad fit-8:30 Eileen Montezin tkun magħkom bil-programm Club 101 filwaqt li Marbex Spiteri twassilkom il-programm Brunch b'diversi mistiedna u suġġetti informattivi. Il-qari bil-Malti mill-ktieb Rajt Malti tinbidel se jixxandar fin-nofsija. Martin Sapjano mbagħad iżomm l-appuntament mas-semmija mill-ħin tas-sija sa 2:30 filwaqt li eżattament wara jirritorna Charles Saliba bil-programm Hitsterja. Il-programm Feedback jixxandar mill-4 sas-6 filwaqt li l-programm Ngħiduha kif inhi ppreżentat minn Indri Attard ser ikun qed jixxandar wara l-bulettin tal-aħbarijiet tas-6. Il-programmi ta' kuljum fil-għaxija se jibqgħu iżommu l-istess ġurnata u ħin. Rokna it-tnejn bi preżentazzjoni ta' Michael Buġeja, Groovin it-tlieta flimkien ma' Nawel Mallija. Il-programm Fuzzbox nhar ta' erba' bi preżentazzjoni ta' Eric Montfort, Joe Vella nhar ta' ħamis bil-programm Il-Kelma u l-Mużika, filwaqt li l-ġimgħa Tonio Paċi ppreżenta il-programm Walkman. Il-programm Telefonata l bot ser iżomm l-appuntament tiegħu mit-tnejn sal-ġimgħa fl-10 ta' filgħaxija bi preżentazzjoni ta' Ivan Bartolo, Ryan Ċefaj Merċieqa u Nikolaj Buġeja. Is-sibt imbagħad fis-6 u l-ħadd fit-8:15 Marko Zoppardi ikun magħkom bil-programm Wake Up Weekend. Is-sibt fid-9 jirritorna il-programm Għażliet bi-preżentazzjoni ta' Dulcima Aquilina u l-programm Issues jixxandar fl-10. Angela Colero tkompli tkun magħkom nhar ta' sibt fin-nofsija bil-programm Good Vibrations, filwaqt li fit-tlieta Rodrik Vella jippreżenta il-programm Hits and Score. Il-programm Playlist ikun magħkom fis-26 flimkien ma' Dylan Brignano u Victorio Gauci. Filwaqt li fit-8 Stephanie Kirkhope twassilkom il-programm Music Shots. Il-ħadd Nawel Bartolo jippreżenta il-programm Fidi u Ħajja fis-6 ta' filgħodu. Il-programm Focus li jagħti ħarsa lejn l-istejjer ewlenin tal-Gazzetta ikun magħkom fl-10 ta' filgħodu. Wara l-bulettin ta' nofsinhar jixxandar il-programm Marċi u Bandalori ippreżentat minn Joe Katkuti, filwaqt li fis-satej Dylan Brignano jippreżenta il-programm Hits and Score. Il-ħadd fis-26 jixxandar il-programm Flusek. Nawel Danastas fis-7 bil-programm Tfuliti u Żożiti. Michael Tribi iwassilkom il-programm Italo Mix. Filwaqt li fl-10 Eric Montfort iwassal l-aħħar programm tal-ġurnata bl-isem ta' Country Music Club.